Żewġ Sudaniżi ta' 28 sena u 16 il sena ntbagħtu Sitt Xhur Ħabs wara li jammettew li ħarbu miċ-ċentru ta' detenzjoni f'ħal safi. Huwa mifhum li tliet persuni kienu ħarbu miċ-ċentru, iż-żewġ akkużati inqabdu fiż-Żurrieq u persuna għadet tiġi mfittxija. Żewġ Sudaniżi ta' 43 sena u 25 sena rispettivament ammettew li użaw passaport Senegaliż ta' ħaddieħor u ġew kkundannati sena ħabs. Huma kienu akkużati wkoll li jagħmlu dikjarazzjoni falsa lill-Uffiċjal Prinċipali tal-Immigrazzjoni. Daniël de Boer, Olandiż ta' 40 sena u li jgħix il-Gżira wieġeb mhux ħati, war li ttella l-Qorti mixli li kkawża ġrieħi ħfief fuq kuntistabbli waqt li kienet jaqdi dmirijietu. Huwa kien akkużat ukoll li jagħmel reżistenza bi-vjolenza għeddet lill-kuntistabbli fera lit-tfajla tiegħu u li kien xurban tant li ma setax joħsib tiegħu innifsu. L-Ispettur Michael Vella spjega li l-kuntistabbli kien majjad biex jinvestiga argument bejn l-imputat u tfajla tiegħu fi ġnien pubbliku li waqtu hi wkoll ġarbet ġrieħi ħfief. Id-difiża talbet għall-ħisim mill-arrest iżda l-Qorti ċaħdet dan u de Boer inżamm arrestat. Eżadena li Bashar Farħat ta' 39 sena li joqgħod il-ħamrun wieġeb mhux ħati li fera ħafif lil martu u ħebba l-kunjata. Huwa kien akkużat ukoll li jeddidhom u anqal biża' f'martu li se jkun vjolenti magħha. It-talba l-ħisim mill-arrest tad-difiża ntlaqet mill-Qorti abbażi ta' xi kundizzjonijiet fosthom li r-raġel irid jiffirma l-assa ta' San Ġiljan. Il-Qorti imponiet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegat vittmi. Ir-raġel ġie ordnat ukoll iħallas depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 9000 euro. Baseżes illa ta' 32 sena mill-Kosta tal-Avorju li joqgħod iċ-ċentru miftuħ tal-Marsa ċaħat li fit-2 ta' Settembru ipprova jaħrab mill-kustodja tal-Pulizija waqt il-vjaġġ mill-binja tal-Qorti sal-faċilità korrettiva ta' Kordin. Huwa baqa' jinżamm arrestat kif ma saritx talba l-ħelsim mill-arrest.